ريش هفنا كولوري jiena nafhom kollha il-kuluri l-aħmar, l-aħdar, il-blu, l-isfar u l-abjad ukoll. Mingħajr kuluri ma jkunx hawn sabiħ. Meta impinġi bil-lapis iswed biss ma nħux pjaċir daqskien meta jkolli ħafna labsijiet u nagħmel il-fjura bl-aħmar, il-ħaxix bl-aħdar, il-baħar bil-blu. Ix-xemx bl-isfar u kollox jidher sabiħ. Il-kuluri issibhom kullimkien. Tarhom fis-sema, fuq id-djar, fis-siġar u fuq l-asafar ukoll. Għasfur ċkejken bħal manna d-dar fil-gaġġa u sabiħ għax jilbes b'ħafna kuluri. Għandu r-rix isfar, isweħt u kannella. Fuq wiċċu jidru it-tikek blu u fuq rasu rix żgħir aħdar. Fil-ġnien fejn hemm il-papri hemm għasfur kbir. Meta jiftaħ ir-rix kemm ikun sabiħ. Imma min libsu dawn il-kuluri? Kif dejjem nadif fil-libsa tiegħu? Għaliex għandu kuluri sbieħ daqshekk? Bħalma l-mulej għamel lili, għamel ukoll l-asfur. Lili ommi tlibbixni kuluri sbieħ. Flok bistampa sabiħa kollha kuluri. Tixtri li qmis li tixraqli. Qalziet bil-kulur li jaqbel magħha. Kalzetti kulur ieħor. U żarbun kif taf tixtri li hi. Hekk il-mama tal-asfur tiegħi libsitu sabiħ biex jiena noqgħod inħares lejh u ngħid dak ukoll il-mulej għamlu biex lili jagħmilni iżjed ferħan. U meta inħares lejn l-asfur tiegħi ngħid min jaf kemm il-mulej għandu kuluri żgur li iktar mill-aħmar, mill-aħdar, mill-blu, mill-isfar u mill-abjad min jaf kemm hu sabiħ. Mulej, kemm inħobb nara l-asfur li tajtni għax joġbuni ħafna il-kuluri tiegħu. Żommuli dejjem nadif u tħallihx jitħammeġ.